Lejlet il-miliet pajjiżna tilef isem li se jibqa' sinonimu mal-ġudikatura Maltija l-imħallef JJ Cremona li mitfleta ta' 102. Cremona serva għal snin bħala prim imħallef u qabel indipendenza kien figura kruċjali biex issawret il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Net News ħal kummenti tal-President Emeritu Ugo Mifsud Bonici fejn fost l-oħrajn iddeskriva lil JJ Cremona bħala persuna li ta' ħafna lil pajjiżna. Jiena kont student fil-kors tal-liġi li għallem Johnny Cremona l-liġi kostituzzjonali u konna qrib ħafna. Kien wieħed minn katina ta' ġuristi kbar li pajjiżna kellu xorti illi gawdi mill-intelligenza u l-kapaċità tagħhom. Johnny Cremona barra mill-li kien ġurista għawalta mar ukoll fil-Qorti Ewropea u anki s-sentenzi tiegħu fil-Qorti Ewropea għadhom imsemmijin. Kien bniedem ta' kapaċità kbira. Barra minn dak kien poeta wkoll. Poeta bit-Taljan, poeta bl-Ingliż, poeta bil-Malti. Kien ta' pjaċir li tkun tafu u li titgħallem minn għandu. JJ Cremona serva l-bosta snin bħala imħallef, prim imħallef, avukat ġenerali u viċi president tal-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem. Mexxa wkoll il-Kumitat tan-Nazzjonijiet Magħquda dwar l-eliminazzjoni tad diskriminazzjoni razzjali. Apparti xogħlu fil-qorti, JJ Cremona kien ukoll espert tal-istorja dan apparti l-intellett letterarju li kellu fil-Malti, l-Ingliż u t-Taljan. Intant fi stqarrija l-Partit Nazzjonista sellem il-memorja tal-prim imħallef Emeritu JJ Cremona u deskrivih bħala persuna ta' figura kruċjali sabiex issawret il-Kostituzzjoni ta' Malta. Il-Partit Nazzjonista wassal il-kondoljanzi lill-familja ta' JJ Cremona f'dan iż-żmien diffiċli.